Il-Kummissarju għas-Saħħa Charles Messina ikkonkluda investigazzjoni b'inizjattiva tiegħu dwar diffikultajiet li għandhom persuni b'nuqqas ta' smigħ. Fl-2013 f'Malta kien hawn madwar 400 persuna nieqsa mis-smigħ. Fl-istess waqt huwa stmat li 10% tal-popolazzjoni xi darba jew oħra f'ħajjitha taffaċċja problemi ta' smigħ. L-Assoċjazzjoni ta' Persuni Neqsin mis-smigħ kemm il-darba ġibdet l-attenzjoni dwar diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. Il-Kummissarju għas-Saħħa konkluda li waħda mill-aktar domandi urġenti hija għal hearing aids ta' kwalità aħjar u li jkunu disponibbli. Il-Gvern iqassam hearing aids bla ħlas. Problema ewlenija hi li ammont kbir ta' flus qed jinħela meta ħafna jmorru għal hearing aids tal-għażla tagħhom li jixtruhom bi flushom. Din il-problema jista' jkun qed tinħoloq għaliex hearing aids diġitali jiġu provduti biss lil tfal ta' 16-il sena jew inqas. Il-Kummissarju jirrakkomanda li dawk li jippreferu tipi differenti ta' hearing aids milli jagħti il-Gvern jistgħu imorru għalihom mal-ewwel u minflok jingħataw hearing aids mill-Gvern jingħataw għajnuna finanzjarja. Żied jgħid li tinħass l-urġenza biex trabi ta' twelid ikunu eżaminati għal problemi fi smigħ qabel jintbagħtu d-dar u biex fl-isptarijiet u l-iskejjel ikun hemm interpreti. Persuni neqsin mis-smigħ iħabtu wiċċhom ma' diffikultajiet kbar anke meta jfittxu xogħol. F'kull sfera tas-soċjetà jinħass il-bżonn ta' nies li jafu l-lingwa tas-sinjali, inkluż fid-Dipartiment tal-ENT fl-Isptar Ġenerali. Barra minn hekk jinħass bżonn kbir li jkun hemm sottotitoli fuq it-televiżjoni. Barra minn hekk huwa mitlub ukoll li jkun hemm rati speċjali fuq l-użu tal-SMS għal dawn il-persuni u servizz ta' SMS lil-linja tal-emerġenza 112.